Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, il-programm tal-lum għan dedikawh il-għannejja l-antiki li kienu għadhom jannu l-Aburmiża. Inna ma nisimaw fis-sensiela tagħna din it-tieni waħda u jidhirli li wasal iż-żmien li kultant dan l-għana nerġgħu infakruh ħalli min qatt ma sema bih. M'hemmx għalfejn ngħidu jitgħallem x'inhu u min semgħu ikompli jieħu gost bih għax huwa l-iktar karatteristika interessanti li l-Barranin u anke l-Maltin jiġġennu fuq l-għana tagħna. Miegħi għandi l-Mikiel Kumbol Iżgej u wieħed mill-primi tal-għana l-Aburmiża u miegħu wkoll l-Giuseppe Spanjol li mhux biss janni ma wkoll idoq il-kitarra kemm il-darba daq il-Mikiel u l flimkien aħna nisimgħu siltiet mir-recordings antiki li għandna u nitkellmu fuqhom. Jiġifieri qegħdin ngħidu x'qegħdin jannu. Mikiel, ejdina xej waħda. Da Pawlu l-bies għallu xenajdu għal tal-giterri. Sewa.
Imbagħad irrispondeħ Pawlu l-Annaj bil-waħda dejjem għallu Pawlu biss għallu xinajdu għal tal-kitarri. War min qed idoqqilna. War min qiegħed idoqqilna. Għallu Pawlu l-Annaj. Pawlu l-Annaj. Mbagħad il-gadanza. Il-bies għallu. U biex namlu d-zigarella? U biex namlu d-zigarella u niftemu bejnietna l-na. Sewa. U Pawlu l-Annaj għallu. Għallu u s-senjur sirnjala għamlinna. Għaxili? Għaxili għat-sirinna. Għaxili sewa. Sewa. Ħalli issa nisimaw silta oħra, interessanti, u nħodaq xi waħda miqet janni u x'qegħdin jgħidu wkoll. Għaznufu minn ġej. Tibżax.
Mela, Mikil, mi qed janni hawnhekk? Dawn il-ġixannajja antik li jujlhom daw kienu qed jannu għanja bejt nejn. Min huma ma? Wieġi l-pewx minn ħar ormi. Sewa. U l-leli ta' siġiewi kien janni wkoll. X'qed jgħidu Zeppa x'qalu fil-bidu? Il-lejla kombinazzjoni qed nagħmlu dis-sigarella. Sewa. Issa, ħalli nisimgħu. Għalilu li għalli wkoll. Sewa, ħalli nisimgħu issa biċċa qed tgħidli biċċa minn tal-iskarp, u dan toni l-iskarp. Qed janni l-iskarp u karmu tal-ħaxix. Sewa, ħalli nisimgħu ftit, u mbagħad nitkellmu xi waħda x'qegħdin jgħidu.
Hawnhekk Mikiel, fakkarna xejn qed janni hawnhekk. Hawnhekk qed janni bejt ngħid Tony l-iskarb Sewwa. mill-imsejda u Karmlu tal-ħaxix miż-Żurrieq. Issa l-ewwel biċċa ġus L-ewwel kien qatt jgħidlu kemm għandek leħnek ta' ħniena U kemm għandek kemm għandek ħanni. leħnek ħanin. naturalment U l-istess. jerġgħu jirrepetuha. Issa ħalli nisimgħu silta oħra tgħidli sabiħ intu wkoll. Min se għandilna hawnhekk? Għawak se għandek Resto Ċanċa u x-xom. Anġlu Anġlu Għallu. Għallu. Għallu l-tnen dawn. Tajjeb. Daw ġeħa ilhom antiki daw l-erbanijiet. Però għadu ħaj Anġlu. Ejwa. Sewa. Australja. Mela, ġus, hemmhekk smajna dawk iż-żewġ ħan jisbieħ. Ejdina xejn waħda x'qed jgħidulna. Ara hemmhekk Grezzi u Għallu. U sananni għani fil-għoli. U x-xom irrispondi. U l-albidu jrid ikun. U mbagħad il-gadanza Grezzi u għola hekk. U s-semmija paċer jieħdu bil-għannajja taż-żejtun. U x'ismu hemm ix-xom qol u bil-programm li nannu aħna niġu tajjeb bil-raġun. Sewa, tajjeb. Issa, ħalli nisimgħu silta oħra, dan huma żewġ għannejja żwieten ukoll u għadhom ħajjin, il-bambin jkompli jitjahom l-omor. Wieħed imsifer. Wieħed imsifer sewa, għajdinna minn huma mill-ewwel. Għawak ħajanni kelinu superstar, dik il-kutajjar, Sewa, ħajanni erbanijiet manġlu għallu l-xom. tajjeb. U ħanistgħu nisimgħu l-ewwel, sanaw sejdunna.
Sonek għanna daw żewġ tajbin, ejdu naqra xej waħda xkun qegħdin jgħannu bejniethom fil-qosor dejjem. Mela. Ara, l-ewwel għanja li għandna kellienu qallu infetħu Grizmejn infetħu, ħallina għanni 4 U il-kafas ta' xom, għana dak ta' kellienu nsejt. Tibżax. U l-ġbarna biex għannu, għedin għannu fil-kwir. Sawa. U għasad li kienu għati għannu dul-axar il-xuxin u meta nkun qiegħed għal-qalbi, il-ħin għaddej ma narax. Sawa. Ejwa, l-ħin għaddej laqqas narax. Sawa. Xaħuġek. Issa ħanisimgħu laqijiet magħna u nibgħu xi ħalluh barra, silta daqsxejn
mhux ħażin ta' Mikiel Lisgej.
Mela, Mikil, inti qed tanni hawnhekk qegħdin naqxi waħda xed mill-bidu. L-ewwel waħda għattilhom bħal sħabi seri nagħmel u għani bejt nejn. Sewa. Għattilhom imbagħad il-gadanza u għattilhom salaqt il-50 sena u madni jien niswa għal xejn. Mbagħad. Imbagħad ġejt għattilhom l-oħra, għattilhom U se nerġa' nsemmi. Ġela nsemmi dak li għandi s-sabiħ. Mbagħad ġejt għattilhom il-gadanza, għattilhom fejn qiegħed ġibu li wax naħseb ħadu l-rieħ. Nittama l-rieħ ma jħodu l qatt. Jalla, iż-żmien. Ma jalla ma ħadu l qatt. Ikonna nagħlqu nirringrazzjakom, grazzi tal-esperjenzi żbieħ tajtuna fuq dawn l-annejja l-antiki ħajjin u anki mejtin u nittamaw li oġobkom. Nirringrazzjakom, nistidinkom għal-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Mela nirringrazzjak. Nirringrazzjak ukoll. Smajtu tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.